Kuntratt li ngħata fi żmien l-eks Ministru George Pullicino kien fih għadd irregolaritajiet u issa għadda l-investigazzjoni tal-Pulizija. Dan il-kuntratt kien dwar ftehim ta' xiri ta' enerġija mill-Gvern. Ftehim li kien sar b'rati ferm ogħla minn tas-suq u li se jiswa lil pajjiżna miljuni ta' euro iktar minn kemm kien jiswa ftehim skont il-prezzijiet normali. Kien il-Ministru Konrad Mizzi li fil-Parlament żvela dettalji dwar l-investigazzjoni li saret mid-Dipartiment tal-Awditjar u l-Investigazzjonijiet Interni brabta ma' dan it-tender. Il-Ministru Mizzi fisser kif hawn irriżulta li d-dokument li indika li l-kumpanija solari u s-sussidjarji tagħha kellhom likwidità biex jidħlu għal kuntratt dwar panelli fotovoltajiċi u bejgħ ta' enerġija kellu għadd ta' irregolaritajiet. Din l-investigazzjoni żvelat li fost ħafna affarijiet oħrajn u a lot of administrative shortcomings kien hemm ittra mill-bank li ġiet ippreżentata mill-kumpanija privata li ma kienx iffirmata. Meta il-Dipartiment tal-Investigazzjoni ċekkja ma' dal-bank jekk din l-ittra ħarġitx minn għandhom, għalhom li kien impossibbli din l-ittra toħroġ minn għandhom. Dan huwa xempju ta' kif kienu jsiru l-affarijiet taħt gvern nazzjonalista. Id-data indikata f'din l-ittra ġifieri id-9 ta' frar 2012 ukoll tqajjem suspetti għax dakinhar il-bank ma kienx jeżisti. Din hija xi ħaġa oħra li turi li din l-ittra qatt ma setet inħarġet mill-bank. Id-dokument kien ippreżentat lill-Kamra tad-Deputati waqt dibattitu fuq is-settur tal-enerġija, dan minkejja li fir-ruling tiegħu l-Speaker iddeċieda li dan ma kienx meħtieġ. Intqal ukoll li din l-ittra kienet essenzjali biex il-kumpanija solari ingħatat il-kuntratt. Kuntratt li permezz tiegħu kellha titħallas feed-in tariff ta' 23 ċenteżmu kull unit. Dan meta l-feed-in tariff normali kienet ta' 16 il-ċenteżmu. Dan il-kuntratt rabat lil pajjiżna għal 25 sena u għandu valur totali ta' 35 miljun euro. Meta l-Ministru Mizzi żvela dawn id-dettalji George Pullicino der konfuż u fost battibekk u ieħor Pullicino qam u għalek. Jien nadif aktar minn kull wieħed minnkom faċċata. Aktar minn kull wieħed minnkom faċċata.